Min jitlef lil ħajtu minħabba fija isiba. Sabiex namlu dan jeħtieġ li ngħaddu minn tibdila f'qalbna sa mill-eruq, trasformazzjoni radikali. Jeħtieġ li nċedu il-jien tas-soltu. Din il-bidla jew metanoja tista' ssir biss bl-għajnuna ta' Alla. Il-Magħmudija bl-Ispirtu Santu fit-Testament il-Ġdid donna tfisser okkażjoni speċjali fejn nilqa l-Ispirtu Santu ta' Alla ġewwa qalbi. Irridu dan, qed nirreżisti, qalbi miftuħa biżżejjed. Iżda anki jekk jiena irridu dan u miftuħa lih, x'aktar xikun hemm fl-inkonxu u s-subkonxju tiegħi xi ostakli jew xkiel emozjonali moħbi illi ma jħallix l-Ispirtu jgħaddi sew minn ġo qalbi. Allura, fil-frażi Magħmudija bl-Ispirtu Santu u n-nar, in-nar huwa nar illi jsaffi, nar illi jġib fix-xejn l-imbarazz emozjonali moħbi. Forsi jkun ġej minn bżonnijiet emozjonali illi ma nqedewx sew waqt it-tfulija, bħal ġibda għal ġilied, inkwiet, l-insigurtà, jew meta ma nafdax biżżejjed falla. Dawn ikunu ostakli. Meta nkunu qed nitamdu fl-Ispirtu Santu u n-nar, in-nar huwa għajnuna divina sabiex jitneħħa xkiel bħal dan sabiex tkun tista' ssir il-bidla totali f'qalbna u f'moħħna. In-nies fqar tal-komunità Nisranija ġewwa Filippi fil-Maċedonja illum fil-Greċja kienu fost il-favoriti ta' San Pawl. Fl-ittra li bagħtilhom minn Ruma fis-sena 62, Pawlu jħeġġeġ lill-Filippin sabiex jifirħu, sabiex ikunu ġentili, sabiex ineħħu l-ansjetà u sabiex jitolbu lil Mulej u jiżżuh ħajr. U jgħidilhom u slim ta' Alla, slim li jgħaddi kull ma l-moħħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Illum bħal fi żminijiet ħafna aktar bikrija tal-Knisja, l-Ispirtu Santu qed jerġa' jispira mijiet ta' eluf ta' lajċi, individwalment jew fi gruppi, biex jipprattikaw il-kontemplazzjo, it-talba fejn inti tistrieħ falla b'mod li jgħaddi lilin minn kull ma l-moħħ jista' jifhem, jiġifieri mingħajr l-użu ta' ħsibijiet, stampi jew emozzjonijiet. Hemm żewġ forom ta' dan fil-Knisja llum, dawn huma is-centering prayer jew talba tal-kunsens ippopolarizzata minn Contemplative Outreach tat-trappist Father Thomas Keating u Maranatha Meditation ippopolarizzata mill-World Community for Christian Meditation. Din il-prattika hija stedina diretta għall-Ispirtu Santu u għan-nar tiegħu, moħbi illi jsaffi. Fina bħala individwi u wkoll fil-ġens kollu kemmu tal-bniedem, il-frott ħari ta' il-Magħmudija tal-Ispirtu Santu u n-nar, fl-aħħar nett tkun li, kif qal Sant Awustin, ikun hemm biss Kristu wieħed li jkun qed iħobb lilu innifsu.